Għal żmien il-ġimgħa mqazza id-drammi u l-produzzjonijiet tradizzjonali jkunu fl-aqwa tagħhom, però 10 snin ilu ittila l-kunċett ta' dram tal-passjoni kontemporanju b'temi reali li jolqtu b'mod dirett ħajjet in-nies. L-ewwel produzzjoni saret propju fi triq id-dejn għall-Belt jew Strada Stretta kif inhi magħrufa u l-Bar Splendid. Din kienet iġib l-isem ta' Kristu fi Strada Stretta u fl-anniversarju ta' dan is-suċċess fil-ġimgħa tal-ġimgħa mqazza li tibda mill-11 ta' April, Kristu se jerġa' jirritorna fi Strada Stretta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-post fejn se jkun qed isir dan id-dram, intqal li dan diġà sar 14-il darba mhux waqt il-ġimgħa l-kbira biss, fi spazju kreattiv fil-Belt Valletta. One News tkellem mal-attur u produttur ta' dram Carlos Farrugia li spjega li dan u marbut ma' żewġ tirġiel ġobar fi Strada Stretta li għaddu minn diversi sfidi f'ħajjithom, da minn barra arti performattiva spettakolari. Il-produzzjoni se tibda minn hawn mit-triq fi Strada Stretta fejn ħajkonna mużiċisti live, żeffiena, atturi u mbagħad titla' fuq u l-produzzjoni titkompla f'dan il-bar ta' Strada Stretta fejn fiha ħajkun hemm ċerti temi interessanti, temi li ssibhom fl-istorja tal-Vanġelu, imma temi li ovvjament huma kontemporani lejra kienet għadha u tibqa'. Għandek it-tradiment kien għadu jibqa', għandek it-tbatija, għandek il-passjoni, l-uġieħ. U f'din is-sija u kwarta rappreżentazzjoni ħammissu dan kollu. Sa dan it-tant b'differenza għal dak li normalment naraw f'dawn id-drammi, din il-produzzjoni se jkollha wkoll ir-rwol tal-mara, preżentata mill-attriċi Sara Camilleri. Hija l-istorja ta' persuna barmaid li kienet showgirl hawnhekk u taħdem fil-bar. U permess ta' simbolizmu u konnotazzjonijiet anke mal-istorja fil-Bibja, naraw il-backstory ta' din il-persuna minn xi xaddiet kif spiċċat taħdem hawnhekk. Hemm misfin inkluż ukoll qed jissimbolizza ħafna affarijiet u hemm anke teatru fiżiku. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef u Luke Dalli mill-Kunsill Malti għall-Arti.